Għattini konsekuttiv pajjiżna ma rreġistra ebda mewta kawża tal-COVID-19 fatt illi ilu ma jseħħ fil-Gżejjer Maltin sa minn nofs Ottubru. Għalaqstant dan ifisser illi l-vittmi tal-pandemija fil-pajjiż baqgħu 402. Fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa kienu 47 il-każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'Malta u Għawdex, illi jfisser illi it-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija f'pajjiżna issa qed jammonta għal 29,661. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabar ukoll illi bejn il-ħadd u tnejn persuni reġistrati bħala mfejqa kienu jammontaw għal 52 bit-total minn Marzu tal-2020 ikun dak ta' aktar minn 28,700. Sal-ħadd it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ammontaw għal 71,481. Intant, it-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin f'messaġġ li għadda fuq il-medja soċjali saħaq li kull avveniment li għandu jsir għandu jiġi ippjanat għall-interess nazzjonali u mhux għall-interessi tal-ftit. Wasqar dan wara li kien ippubblikat riklama l-avveniment tal-massa f'Settembru promozzjoni għal Party Lost and Found illi sena wara oħra jiġbed eluf ta' żgħażagħ kemm Maltin kif ukoll turisti. Il-parti mistenni jiġi organizzat fuq medda ta' 4 ijiem mill-ewwel sal-4 ta' Settembru. Jonathan Joslin insista li meta twettaq żball hemm 3 affarijiet li wieħed għandu jagħmel: jammetti l-iżbalja, jitgħallem mill-iżball u ma jerġax jagħmlu. Madankollu huwa saħaq li donnu f'pajjiżna ma nitgħallmux. Fl-aħħar ġimgħa sar magħruf li pajjiżna teħejji sabiex mill-ewwel ta' Ġunju jibda jilqalura mill-ġdid it-turisti b'mod sħiħ. Pass bżonjus sabiex ir-rota ekonomika terġa' tibda ddur. Madankollu bosta esperti saħqu li huwa imperattiv illi l-iżbalji li twettqu s-sajf li għadda brabta mal-attivitajiet tal-massa ma jerġgħux jirrepetu rwieħhom, żbalji illi issarfu f'pis fuq is-saħħa mentali u fiżika tal-poplu Malti u Għawġi.